Aziz Father Noel. Jiena naħseb li mhux b'kombinazzjoni li l-lum fil-qari li għadna kif smajna, kemm fl-ewwel wieħed kif ukoll fil-Vanġelu jissemma ismek darbtejn. U xebba tnisser u jkollha jben u semmih Immanuel. Immanuel, Noel, Immanuel, li birsinna jfisser Alla magħna. Alla qiegħed magħna hu Jeżis. Alla qiegħed magħna. Il-problema fejn qiegħda li aħna mhux dejjem narawh, anzi spiss ma nħossuhx magħna, ma narawhx. U x-xogħol tas-saċerdot, ix-xogħol tal-kappillan, ix-xogħol tal-parroċċa u li tgħin lil kull bniedem, li tgħin lilna narfu nindunaw li Alla huwa magħna, Alla mhux il-bogħod. Alla huwa magħna, mhux il-bogħod. U tantu magħna Alla tagħna li kultant jiġrilna bħalma meta nfittxu n-nuċċali li jkun qiegħed fuq għajnejna. Dak li qiegħed l-iktar ma' wiċċek, dak li hu l-iktar sempliċi huwa l-inqas li tinduna bih. Għaw xi ħadd minna li jkun konxju mill-arja, il-ħin kollu nirrespiraw, nieħdu l-ġewwa u noħorġu l-barra. Ftejt niġu konxi hija verità, realtà. U alla ħares ma tkunx għax mingħajra il-mewt. Imma tanti realtà sempliċi u tanti realtà ma' wiċċna li nsibuha bitqila ferm biex inkunu konxi minnha. U dan hu x-xogħol tal-kappillan, ix-xogħol tal-parroċċa. Illi tgħin lin-nies tagħha jindunaw li Alla huwa magħna. Għalhekk jekk ma' kull isem ta' kull wieħed u kull waħda minna hemm sejħa, żgur li ma' ismek illum hemm sejħ iktar partikulari. Biex dak li jismek jgħajjat u kull darba li xi ħadd jgħajjatlek permezz tiegħek jiftakar li Alla huwa magħna. Mhix retorika, mhux kliem sabiħ. Hija realtà. Hija realtà li nsibuha bitqila biex nidħlu fiha. Hija realtà li qegħdin niċċelebraw f'dawn il-ġranet hekk Jeżis tal-miliet, illi sfortunatament minħabba li dak li huma wiċċna u dak li hu l-iktar veru u dak li hu l-iktar qaddejs u dak li hu l-iktar sempliċi ma nħossuhx u ma narawhx, allura rridu nkewsuh, rridu nżiduh bl-ilma li mhux l-essenza ta' ħafna ġrajiet oħra, ta' ħafna esperjenzi oħra, ta' dawl, ta' festi, ta' kant, li kollha kemm huma għandhom ir-raġuni tagħhom, il-validità tagħhom, imma jekk m'hemmx dak li hu essenzjal, Alla huwa magħna, jispiċċa kollox riħ, jispiċċa kollox superfiċjalità. U sfortunatament faċli ħafna, għax is-superfiċjalità ta' mina. Dak li hu artifiċjali jiġbidna, dak li hu essenzjali, dak li hu l-iktar sempliċi, dak li huma wiċċna, rridu nieqfu u nirriflettu biex nindunaw bih. Il-figura ta' Giuseppi dal-għodu, il-Vanġelu jkellimna dwarha, toħroġ b'mod qawwi ħafna bħala mudell ta' dak li ħares il-misteru ta' min tal-Immanuel. Il-misteru ta' Alla huwa magħna. Dak li ħares lil Marija l-om u inti tinsiex li ġejt ma' żowl biex tieħu ħsieb post id-dedikat kollu kemm hu lil Marija, imma Marija mhix weħida għax kull fejn hi Marija hemm binha Ġesu. U allura Giuseppi huwa mudell dal-għodu f'saħħtu tal-kappillan, mudell f'saħħtu tiegħek, Aziz Father Noel. Biex permezz ta' din l-esperjenza li jgħix, biex xhieda tiegħu dan il-missier putattiv ta' Ġesu, dan li kien missier u ma kienx missier naturali ta' Ġesu, dan il-missier putattiv ta' Ġesu ikun ta' mudell, ikun ta' sejħa għal-ħidma tiegħek f'din il-parroċċa għażiża tal-katedral tad-Dijoċesi tagħna.
U l-figura ta' Giuseppi toħroġ f'saħħitha bliema mod fil-Vanġelu tal-lum. Giuseppi jinsab mifxul, ma jafx minn fejn se jibda. Qudiemu għandu ġrajja, avveniment. Għandu lil din il-mara li tant kien iħobb illi mingħajr ma stenna hu, mingħajr ma ritu, mingħajr ma xtaqu, din il-mara saret om u qiegħda ġġor fija lill-Immanuel, lill-Allamana, lil Ġesu. U quddiem dan il-misteru Giuseppi jinfixel. Quddiem dan il-misteru Giuseppi ma jaf se jaqbad jagħmel. Ħuti jeżies, hija sitwazzjoni reali ħafna li tiġri lilna llum is-saċerdoti kollha kemm aħna, lil kappillani b'mod speċjali. Tiġri lilek, Aziz Father Noel. Meta il-mulej jaħsadna, meta dak li jiġri fil-ħajja tagħna ikun bil-maqlub ta' dak li nkunu nistennew. Meta l-Immanuel Allamana ma jitwilidx, ma jkunx preżenti bħal qabel fl-attendenza għall-laqat. Ma jkunx preżenti, ma jitwilidx bħal qabel fl-attendenza ta' kulħadd. Kulħadd hekk kien jiġri qabel, kulħadd għall-qudiesa tal-ħadd. Jaħsadna l-mulej meta inti tagħmel sejħa u tibda tinduna li mhux it-tfal kollha, mhux l-istudenti kollha jixtiequ jirċievu s-sagrament tal-konfirmazzjoni. U aktar il-qudiem mhux il-familji kollha ikunu jixtiequ jirċievu s-sagrament ta' tqarbina tal-Ewkaristija. Mhux il-familji kollha żgħar ikunu jixtiequ jagħmdu lil uliedhom u jdaħluhom fil-Knisja ta' Kristu. B'dan il-mod aħna wkoll ninħasdu. U ninħasdu llum u ser ninħasdu aktar il-qudiem. Imma x'jagħmel Giuseppi? Giuseppi jaqaf jirrifletti, jaqaf jistaqsi. Jekk Alla jistax ikun magħna mhux skont il-kategoriji l-antiki. Jekk Alla jistax ikun magħna mhux skont l-istrumenti tas-soltu. Jekk Alla jistax ikun preżenti, Immanuel b'mod ġdejt, b'mod li ma nifhmuhx, b'mod li għadna rridu niskopruh, b'mod li għadna rridu narawh u nmissuh bidejna. U dan kien il-ftuħ ta' Giuseppi. U dan hu l-ftuħ li għandu bżonn ikollna kull wieħed minna, mod speċjali aħna responsabbli tal-komunitajiet. Irridu nibdew naraw lilien mit-tradizzjonijiet tas-soltu. Irridu nibdew inħarsu lilien mill-kategoriji li jimdorrijin bihom. U dan ngħidu b'mod speċjali għal din il-parroċċa. Kulħadd jaf li din hija parroċċa partikolari, partikolarisma. Veru, dak li jgħidu r-rabbini Lot, illi l-post li Alla jagħnih bl-ikbar barkiet, il-post li bih Alla jżejnu bl-ikbar doni, ikun il-post li jkollu l-iktar tentazzjonijiet, ikun il-post l-iktar meddet, ikun il-post li jkun it-target, ikun l-oġġett tal-irvell tal-ispirtu tal-ħażin, għax l-ispirtu tal-ħażin ma jaħmilx. Però il-Vanġelu jgħallimna li aħna niqdew propju anki bl-istess manuvri tal-ispirtu tal-ħażin biex hemmhekk insibu żerrija tat-tajjeb, hemmhekk insibu l-Immanuel, insibu l-mod ta' kif Alla qiegħed isejr ikun preżenti llum. Il-kol kemm aħna nafu li l-pożizzjoni ta' dan il-katedral, ta' din il-knisja, ta' din il-parroċċa, fis-sbuħija taċ-ċittadella, min-naħa il-grandjożità, min-naħa l-kopor storiku, kulturali, nazzjonali, marbut mal-gżira tagħna, patriottiku, imma min-naħa l-oħra hemm ir-riskju, u riskju kbir li jsir parti mit-tiżjien. Hemm riskju kbir li jsir parti mill-mużew. U Alla ħares qatt nikkonsidrawh diġà mill-lum bħalma qed jiġri f'pajjiżi oħra, katedrali kbar oħra fid-dinja. Alla ħares qatt jiġri li aħna lil din il-Knisja, lil din l-awla fejn tiltaqa' l-komunità tiċċelebra l-Ewkaristija, nikkonsidrawha u nqisuha biss bħala parti minn dan il-kumpless storiku
kulturali, turistiku. Għax iwis iktar minn hekk. Iwis iktar minn hekk. Barra li hija s-sede tad-djoċesi, barra hija l-om tal-knejjes kollha tad-djoċesi tagħna, imma wkoll is-sede tal-parroċċa ta' Santa Marija, wkoll is-sede ta' din il-parroċċa għażiża tal-katedral. U għalhekk bħal Giuseppi irridu nsibu modi ġodda, irridu niftħu għajnejna biex inħallu lill-Alla jurina bliema mod, kejf, fejn, f'liema postijiet ta' din il-parroċċa li mhix maqfula u ġew din il-Knisja, imma tibda minn din il-Knisja u testendi ruħha t-trufijiet kollha tar-Rabat. Irridu nsibu l-modi, l-kejf, il-mulej lil din il-parroċċa irrid ukoll jiċċelebra fija l-Immanuel, jiċċelebra ġo fija il-preżenza tiegħu, il-preżenza ta' Alla. U rrid ikollna l-għajnejn miftuħin ta' Giuseppi biex bħalu nkunu kapaċi immorru lilien mill-kategoriji tas-soltu, immorru lilien mill-parametri li aħna mdorrijin bihom, immorru lilien minn dak li s-soltu nagħmlu. U jekk in-nies tal-katedral isibuha bitqila biex jitelgħu il-katedral, allura jinżel il-katedral ġo n-nies. Jinżel il-katedral ġo n-nies. Il-parroċċa għalkemm tiltaqgħu biex tiċċelebra l-Ewkaristija. Imma mhejx, ma tinqafilx, ma teżawrix ruħha propju f'dan il-post, imma titlaq minn dan il-post biex terġa' tiġi f'dan il-post, titlaq mill-Ewkaristija biex terġa' tiltaqa' hawn biex tiċċelebra l-Ewkaristija. Aziz Father Noel, u intom saċerdoti li taħdmu miegħu, il-viċijiet, imma wkoll il-kapitlu katedrali li jiltaqgħu hawnhekk jitlob kuljum li ma nafx jekk tafux intom. Hawnhekk hawn saċerdoti fost dawn li hawnhekk li jiġu kuljum hawnhekk jitolbu għalina għall-poplu. Ma nafx jekk tafu wiex dejn. Aħna nafu kapitlu, aħna nafu xi ftit il-bis aħmar l-ewwel, ma dawn jiltaqgħu hawnhekk kuljum jitolbu għall-poplu, jitolbu għan-nies kuljum, kull filgħodu. Għalhekk qed jien li din il-parroċċa jinżejna b'ħafna barkiet u fejn hemm ħafna barkiet żgur li se jkun hemm ħafna theddid tax-xitan. U rridu noqogħdu attenti. U nistieden anki lilkom, bo speċjali minn għandu xi tip ta' awtorità, anki lilkom, biex ngħinuha lil din il-parroċċa. Ngħinuha ma tmowtx din il-parroċċa. Ngħinuha ma tmowtx. Għax jekk noqtu l-parroċċa nkunu nisparaw għal rasna, għal saqajna nkunu nisparaw. Ara taħsbu li nkunu qegħdin nagħmlu xi ħaġa kbira. Le, nkunu qegħdin inkissru bil-mod il-patrimonju tal-valuri tad-djoċesi tagħna, tal-valuri tal-fidi tagħna. Nkunu qegħdin inkissru lil nfusna. Allura ejjew flimkien f'dan il-jum hekk sabiħ tal-Immanuel nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex mhux biss ma niddeludowx lil Father Noel li jġib l-isem Immanuel, imma wkoll inħallu lill-Alla. Inħallu lill-Alla, nagħmlu l-wisa lill-Alla, ma nfixklux lill-Alla li jidħol fl-istorja tagħna, li jkompli jbierek lil dan il-post, li jkompli jbierek lil parroċċani kollha ta' din il-parroċċa. U jgħinhom jagħmlu esperjenza vera illi Alla hu miegħi fil-ħajja tiegħi. Issa minn hawn ftit ieħor kulħadd sejra għal xogħlu. Min sejra għalek. Alla fejnu, Alla qiegħed miegħi. Alla magħna miegħi. Għandi problemi d-dar, għandi l-mart, għandi diffikultajiet ta' relazzjonijiet, nerġgħu nibdew niġġieldu, nitlewmu bejnietna problemi ta' flus. Alla qiegħed miegħek. Imma din minn fejn se tiġi dejn? Din tiġi minn hawnhekk. Din tiġi minn kemm aħna s-saċerdoti ma flimkien il-kol kemm aħna l-insara, il-kol kemm aħna ngħixu din l-esperjenza li jagħmel Giuseppi ta' interjorità. Nikkonkludi. Ma ninsewx Giuseppi biex wasal jagħmel għażla. Giuseppi ħaseb żewġ affarijiet, ħaseb li jibgħat il-Marija u mur bi kwiet u x'imkien ħafna problemi. Jibgħat il-Marija bil-kwiet u jitlaq naħa bil-kwiet. Kapitlu magħluq. Imma Giuseppi jaħseb iktar fil-fond. U dik il-ħolma, xi tfisser il-ħolma? Il-ħolma tfisser Giuseppi jidħol f'intaċ, fil-profondità tal-persuna tiegħu stess. Ħafna drabi aħna naħsbu, imma nibqgħu fuq livell artifiċjali, fuq l-istrateġiji tagħna. Jekk nidħlu iktar fil-fond tal-persuna tagħna, niltaqgħu ma' Alla. Nidħlu jekk kull wieħed u kull waħda, Alla mhux imbiegħed, Alla qiegħed ma' wiċċna.
Jekk kull wieħed u kull waħda minna jidħol fil-fond tal-persuna tiegħu, hemm tiltaqa' ma' Alla, hemm tiltaqa' mas-sors tan-nifs tiegħek, mas-sors tal-eżistenza tiegħek. U dan hu li għamel Giuseppi. U allura dak il-ħsieb li jitlaqgħu jibata jinbidel f'akkoljenza. Jinbidel filli jippermetti lil Marija li tkun l-om li benta Ġesu li benta Alla, u fl-istess waqt tkun l-arusa tiegħu, il-mara tiegħu li jieħu ħsiebha b'tali mod li Ġesu jibqa' jitwieled fil-qlub tal-bnedmin. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.